11 l-impjegat tal-Awtorità tal-Artijiet irċivew ċertifikat ta' rikonoxximent wara li temmew b'suċċess kors ta' studju fl-immaniġġjar sostenibbli tal-artijiet li ġie organizzat għall-ewwel darba b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta. Il-Ministru għall-Artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi faħar din l-inizjattiva li tinvesti biex tħarreġ lill-impjegati tagħha. Zrinzo Azzopardi semma li minbarra li l-irwol ċentrali li għandha l-Awtorità tal-Artijiet u li tamministra l-art f'pajjiżna għandha wkoll id-dmir li tara s-sostenibilità tal-operat tagħha. Permezz ta' dan iċ-ċertifikat u permezz ta' dan il-kors numru ta' ħaddiema ġew imħarġa f'numru ta' soġġetti li permezz tagħhom inkun qed inħarsu lejn aktar sostenibilità f'dak li huwa estate management. Dan huwa pass ieħor importanti flimkien ma' investiment ta' aktar riżorsi fih dan l-awtorità biex din l-awtorità tilħaq aħjar il-miri tagħha fit-tħaddim u tmexxija tal-art pubblika. Min-naħa tiegħu l-uffiċjal kap eżekuttiv tal-Awtorità Robert Vella tkellem ukoll dwar l-importanza tat-taħriġ għall-impjegati tal-entità. Nirringrazzja wkoll lil dawk li pparteċipaw fil-kors għax huma proprju ta' eżempju għal kulħadd kif ħaddiema tal-awtorità jistgħu jagħmlu effort waqt li jaħdmu jistudjaw ukoll biex itejbu iċ-ċansis ukoll tal-karriera tagħhom. Preżenti wkoll għal din iċ-ċerimonja kien hemm il-professur Marija Tart mill-Università ta' Malta li kkoordinat il-kors tat-taħriġ. Lan kien li naraw il-ħtiġijiet li għandhom l-impjegati tal-awtorità u nibnu programm custom made biex nipprovdu talim u knowledge bażiku li huwa importanti ħafna fil-immaniġġjar tal-artijiet.